il-sema u l-art emniet biex nifirħu int Marija biet minna id-dlammi.
Passionis Tuae memoriam reliquisti, triquequesimus, ita nos corporis et sanguinis Tui sacra mysteria venerali, ut redemptionis Tuae fructum in nobis iugite essentiamus, qui vivis et regnas in saecula saeculorum. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem għad istijaw, imbirek Ġesu Kristu vel-walla u vel-urine, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għal-qalb il-maqsa tijaw, imbirek id-dem assistijaw, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sakrament tal-altar, imbirek l-Spiritu Santu Paraklitu, imbirek għal-Biru Alla Marija Santissima, imbirek għal-maqsa u makulata konċezzjoni tagħha, imbirek il-lum dal-rustaħħa bis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnibon, imbirek San Ġusep Arus ta' sistmu tagħha, imbirek Alla fl-anċli fil-qaddisin u l-anfija.
tal-missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Amen. L-anġu tal-Alla ħabbar lil Marija. Slim Malik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek imbirkit fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Hawn il-qaddejja tal-mulej, kopri n-niskont jabdek. Slim Malik Marija, bil-grazza mimlija l-mulej miegħek, imbirkit fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. U l-iben ta' Alla sar bniedem għamman fost. Islim għalik Marija bil-grazza l-bnija l-mulejnija, imbirkit fost in-nisa imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Tlabalina għaddisom Alla. Niftakru fuq dal-mort il-mejtin li m'għadhomx magħna biex il-mulej kollu jtiebu kol il-kuriem tal-ġenna. Għatihom ma' mulej mistiqadejja. Jistribu fis-slim. Għatihom ma' mulej mistiqadejja. Jistribu fis-slim. Għatihom ma' mulej mistiqadejja. Jistribu fis-slim. Nitolbu. Xaret mulej fi qlubna l-grazzja tiegħek biex aħna bitħabbiet tal-anġu għarafna li Kristu ibnek sar bniedem bil-passjoni u l-mewt tiegħu naslu għas-sew tal-qawmien bil-mewt bi Kristu sina. Bisem tal-missier tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Viva Maria Annunzjata!
Grazie.